Ġbartna flimkien mulej, kentek imqazza, f'qalb waħda nilnaqqat, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għada, hemm tammar int mulej, hemm intejx bil-blu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Miegħek ukoll. Ħutijew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' Santa Chiara Verġni ta' Sisi, qegħdin ukoll fil-kwindiċina ta' Santa Marija. Tajjeb, se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Don Luis Bezzina. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. ħanejdu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnieb ħafna. Bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemejn, billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek u Alla inti imlejt lil Santa Chiara b'imħabba l-faqar. Bit-talb tagħha tina li nimxu wara Kristu fl-ispirtu tal-faqar biex naraw kwiċċ imwiċċ fis-salta tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix mi jisaltan. Flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktib tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej, imma intu bniedem, isma' sa ngħidlek jien. Tkunx rasek jibsa bħal dawn in-nies ta' rashom jibsa, iftaħ ħalqek u kul dak li ser natik. Jien ħarist u rajt id ris għalejja u wara f'dik l-id kien hemm ktieb imkebber. Fetħu qudiemi u rajt li kien miktub minn quddiem u minn wara. Kien hemm miktub fih tnejjid u biki u ħsara. U qalli, u bniedem, kull dak kollu li ssir, kull dan il-ktieb. Imbagħad mur u kellem lil dar Iżrael. Jien ftaħt ħalqi u bu tamani dan il-ktieb u qalli, u bniedem, ħajjibilgħu l-istonku tiegħek u jintela il-ġewwini tiegħek b'dan il-ktieb li qiegħed nagħtik. Jien kiltu u bħalqi ħassejtu ħelu wasel u qalli, u bniedem, aqbad imur għand dar Iżrael u waslilhom dan il-kliem tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj il-Alla. Sam responsorjalu ngħidu flimkien kemm ħelwa l-weda tiegħek mulej. Kemm ħelwa l-weda tiegħek mulej. Nifraħ fi triq tal-praċetti tiegħek, daqs kieku kelli l-għana kollu. Il-praċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi, huma jagħtuni il-parir it-tajjeb. Kemm ħelwa l-weda tiegħek mulej.
Aħjar għalija il-liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes ta' d-deb u l-fidda. Kemm ħelwa l-weda tiegħek, oħla mill-lasel għal fommi, flimkien. Kemm ħelwa l-weda tiegħek mulej. Il-preċetti tiegħek wirti għal dejjem. Huma l-għaxqa ta' qalbi. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxenna għal kmandamenti tiegħek flimkien. Kemm ħelwa l-weda tiegħek mulej. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħudu fuqhom il-madma tiegħi jgħid il-mulej u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u bumli. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak il-waqt lesqu d-dixxipli lejn Ġesu u staqsewh mela minnu l-akbar fis-saltna ta' smewiet. U sejjaħ lejh tfajjel xkejken, qiegħdu f'nofshom u qalilhom tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħal tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna ta' smewiet. U għalhekk l-akbar wieħed fis-saltna ta' smewiet huwa dak li jċekken lilu nnifsu bħal dan it-tfajjel żgħir. U kull min jilqa' tfajjel bħal dan minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn wieħed minn dawn iż-żgħar għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fis-smewiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewiet. Intom x'idrilkom? Jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifittex dik li tkun intilfitlu. U jekk irnexxielu jsiba tassew ngħidilkom jifraħ aktar bija milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Hekk ukoll anqas missierkom li hu fis-smewiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-mulej tifħejl lilek Kristu. Qegħdin fil-kwindiċina ta' Santa Marija, qegħdin ukoll niċċelebraw it-tifkira ta' Santa Chiara ta' Assisi. Interessanti din il-Santa Chiara għaliex wara l-ħarba tagħha mid-dar kanata żgħira marret wara San Franġisk. Imorru warajja wkoll il-familjari tagħha. Tajjeb. U din Santa Chiara timxi wara San Franġisk. Hemm saħra minn San Franġisk. Din il-Vanġelu tal-lum tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħal tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna ta' smewiet. Ara Santa Chiara kellha l-ispirtu ta' San Franġisk. Mhux biss mur warajh, imma jiġru warajja il-familjari tagħha. Ħuta u omma. Dejn Santa Chiara tinaraq fil-kunvent u interessanti tagħmel nofs ħajjeta.
marida. Imma tagħmel apostolat kbir. Tagħmel apostolat kbir din Santa Chiara. Interessanti, anki omma tmur warajja. Beatrice u omma. Araw li ma tonqsux mill-istima l-inxu wieħed minn dawn iż-żgħar għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fi smawiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fi smawiet. Intom x'idrilkom? Jekk wieħed raġel ikollu mitnaġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifittex lil dik li tkun intilfitlu. U jekk irnexxielu jsiba tassew ngħidilkom jifraħ aktar bija milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Kemm sabiħa l-kelma tal-Alla? Kemm sabiħa l-kelma tal-Alla? Qegħdin fil-kwindiċina ta' Santa Marija. Tolbu l-mulej illum biex jagħtina d-dawl ħalli nimxu wara eżempji tajbejn. Alla dejjem jipprovdi lil-bnedmejn eżempji tajba. Alla dejjem jipprovdi lil-bnedmejn eżempji tajba. Ara, dejn Santa Chiara kienet ta' eżempju tajjeb għal bnedmejn. Mhux biss, dejn kienet ta' evangelizzazzjoni għall-oħrajn. Kemm kienet ta' eżempju tajjeb. Tolbu l-mulej illum biex inissel aktar vokazzjonijiet għal ħajja kontemplattiva. Nitolbu l-mulej illum biex inissel fost it-tfal u iż-żgħażagħ tagħna ħafna eżempji tajba ta' evangelizzazzjoni. Aħna mċelebraw il-festa ta' Santa Chiara li binċilqa ta' San Franġisk ħalset sewwa u bla nuqqas ta' xejn l-ispirtu tal-faqar evanġeliku, nitolbu lill-Alla l-grazzja biex ma norbtux qalbna mal-fruwat tad-dinja u mal-ġid li jintemm ħalli nimxu rejb sew wara Kristu u dejjem aktar insiru nixbħuh. Mulej Ġesu inti turina t-triq, turina l-Knisja bħala l-arusa tiegħek kollha ġmiel u sebħ. Żomma qaddisa u bla teba quddiemek fl-imħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu inti tagħti ġieħ speċjali lil daw kollha li bħal Santa Chiara jażlu li jgħixu ħajja ta' safa u ta' faqar minħabba s-sadna ta' smewwiet. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek u wettaqhom f'kull xorta ta' grazzi lil daw kollha li ħallew din id-dinja biex jimxu warajk nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu inti rid tgħix f'qejr u għomli fid-dinja. Għati id-den lis-setanejn u l-onja tad-dinja biex jalfu jużaw sewwa l-ġejt li għandhom f'idejhom. Ħajġibu l-qudiem il-ħajja tal-bnedmin fuq l-art nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu inti daħħalt l-Santa Chiara għal-mejda tiegħek tas-sema. Wara li temmet ħajjita fuq l-art. Daħħal il-qaddej tiegħek Don Luis Bezzina u l-ħutna mejtin kollha fis-sema biex huma wkoll jissieħbu f'din il-mejda tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu Santa Chiara kellha mħabba kbira għalejk fil-misterju tal-Ewkaristija. Kebbes qlubna f'din l-imħabba biex l-Ewkaristija mqazza tkun għalina dejjem li kelli jwettaqna fil-mixi tagħna lejn is-sema nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija. Għatina li nimxu fuq l-eżempju ta' Santa Chiara ta' Assisi nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet reliġjużi bħalma kienet Santa Chiara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali, reliġjużi u missjonarji. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, u nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal laqda fertnejjes. Mulej Ġesu ħenna għalina u għatina laqda tal-insara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu Kristu ibn Alla l-ħaj. Inti għażilt lil Santa Chiara biex toffri l-nifissa bħala offerta kollha fwiħa għalik. Bħajja ta' faqar u ta' ċaħda li ma bħalu. Għatina li nitalmu minna kif insalbu l-ġisimna mill-ġibdiet u n-nuqqasijiet kollha ta' tiegħu, ħantemmu f'ġisimna dak li jonqos mill-passjoni tiegħek għal ġisem tiegħek li hu l-Knisja. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-għan il-ħobs mulej, il-għadan l-imbit, il-għan il-ġurnata, ferħud batijiet, l-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, fil-ħajja tiegħek, fil-ħajja tagħna. Nbiedek mulej Alla tal-ħulqien kollu għax fit-ġuditek tajtna l-ħobb seri Aħna manna xejn. li minnu s-serarina l-ħobb tal-ħajja. U kollox mulej. Nbiedek mulej Alla tal-ħulqien kollu għax fit-ġuditek tajta l-imbit li għedin niflurek flot tad-dinja u xogħol il-bniedem li minnu s-serarina x-xogħol tal-ruħ. Il-qana Il-ħajja għana kan is-sakrifiċċju li sejrin noflurek. Naddaf. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Aħna nxandu mulej il-kobor tiegħek fl-ġubijiet li għamilt fil-Verġni Santa Chiara bil-ħerqa kollha nitolbuk biex bħalma hi joġbitek għall-merti tagħha hekk ukoll aħna noġbuk bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek. Bi Kristu siedna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien idoddulek ħajr. Għax fil-qaddisejn li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet jixtaq infaħru lilek għal provvidenza tiegħek tal-aġeb. Għax bija intelġa sejjaħ lil bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisejn u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewit. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddis ta' sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex nirrajħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal
Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġa rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxarda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Nun Lewis Bezzina li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, ma' Santa Kjara, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnate, ikun li tritjent kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrij iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem midnub u mħalsa minn kull inkwied. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarix lend nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li inti trid fija. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem fil-kien għaddej, jisir, għal-ħaj. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għal-ħajn id-din. Dan il-ġisem it-tem għad-testijiet.
Eħlist kollha minn kull ħasb. Żomm dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Ħallina qatt fuq. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ma jistħoqlix mulejja li tiġi għandi llum. Iżdajt bis kelma waħda u ruħi tfiq u tqum. Ejjew intom li tbatu, ejjew qulu bil-fer, dal-ħobs li ġi mis-sema li tikom saħħa u ser. Ġesu natu kull ima in-vitma u kbir qassis. Il-ġisem u d-dem tijak sari kelwis aziz.
ħanejdu illum qegħdin niċċelebraw 12 jum il-Verġnu Marija trofew tal-insara. Ħanejdu flimkien il-ġekuratorja, o Marija, wis grazzjuża, inti l-om l-iżjed glorjuża, inti l-bint, inti l-għarusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti tajtna qawwa ġdida f'dan is-sagrament imqaddes tiegħek. Għamel li fuq l-eżempju ta' Santa Kjara inġorru dejjem f'ġisimna l-mewt ta' Ġesu u nfittxu li ninaqdu miegħek biss. Bi Kristu siedna. Amen. Ħanejdu dawk it-tlieta Vamarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet ta' persuni oħrajn. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek funa dejjem bżonn. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lil Alla. Jekk hawn xi ħadd li jixtieq jagħti donazzjoni lil dan il-fader tal-missjoni, jista' jidħol fis-sakristija ta'. Lilekom Alla bax għaj sellulek xitfiċi l-odwa l-għaljan għallulek bifreħ bilela lubna monija